Mana fil-studio Josie Muscat, il-tabib Josie Muscat, na sepp li man ebda introduzzjoni. Il-lum xaqt inkelmek mux palma konna nittaqaw nittkelmu fuq il-politika, dalla ħabdi nittkelmu fuq privati, imma nittkelmu fuq oġġet li inti lek emtisatajt sinerġija maħam, rabta il-kustjoni tal-IVF. fil wqat li ħattiju ma kienxie tiħolom li għamen xaħġa f'dal qasam. Inti bdejt f'dal qasam zminilu. Kont lokalment, kont pionir. Ma nfoġe, ma nix noqdim li, biex ma kont pionir. Bdejna 23 sena ilu, meta din is sistema ġdida, ti fibta nidu IVF biex jismuna nis, ija biex il-dawk il-kopji li ma jistaxi kollom tfali, u sibu diffikulta li kollom tfali. Aħna bdejnija din is sistema sena ilu.

kont jgħat naħseb biex nitlaq mil-politika minn embedit. U meta jgħina ġej biex nitlaq mil-politika ma rriċ nibqa naħdem ta' ġipi, ta' ġinni praktiċna li t-għot mur fid-djar u da' kollu. U bdejt niprofan fit-tex, xnista namel ġdijt. U jgħina dejjem pr, profajt nisib xaħġa li ħatte għor ma jgħamilx. U niftakar kien irranġari il professur Fenek li kien jgħallimni. U kont mort il-Royal Infirmary, ġo Scotland, ġo Scotia, U mort nistudja mek fuq l-infertilita. U bdejt narax jamlu, ma jamlux, u matħalt membru fil-infertilita insteriti tal-Amerika, bdejt nġib il-periodikil, u narax jamlu, u bdejt nibni laboratorju bil-mod il-mod. U għan fajn d-għazju, għu ġenna minnom batta tal dan ju għal lab technician, ju għal il-lum jgħajm da kizmin post, u t-għan għatlu għamżon nibdu għamlu l-IVF, u għal l-IVF, għat li għazin għamlu l-IVF.

u li kabliet l-ewwel sistema ta' Malta tal-IVF. Ta u niftakar l-ewwel darba li bdejna, konna ġibna wieħed tal-laboratorju biex jgħinna minn barra mill-grupp mil, mil li kienna xi xi għaxra konna qatna tlieta jew erba' kienu ħaġu pregnant, u għalina kienet vittorja kbira u kienet l-ewwel tlieta erba' ta' f'Malta li nixilhom joħorġu pregnant. Meta dak iż-żmien fid-dinja kienet diġà diffiċli għadha diffiċli għax kien hemm ħafna ma nafuhomx u ħafna mediċini ta', ta dak iż-żmien. Minda dak iż-żmillaw qatt ma lura mbagħad kodha ħarġet is-sistema jgħidu la iksi fejn il-problema tkun fuq ir-raġel inti IVF tuża meta l-problema tkun fuq il-mara. Meta l-problema tkun fuq ir-raġel ngħidu la bajda waħda ma dik ħarġet wara l-IVF. U għalġajna morna barra minn Malta naraw u ma il-differenza kbira miġ fil-preparazzjoni tal-Malta jiktar fil-laboratorju, u għallura iktar polda daħal Unbat um kun niftakar morna darba il, l-Ister Hospital, ġewa l-Ingilterra, fej tal-lim mekk u kon periodikament ma' Abdalla, ma' sema Abdalla, u konna morna naraw kif jemlu dik di la' peza u teza. Peza u teza sistema, fejn ti kollu li kollu, ma' kollu spermi xej, barra, pero, jek tuħraġom min minġol bajda nifisaj kollu u ta' jetta ġor bajda. U bdejna sistemi kolla, li ma naturalment dak li aħna ħassena li ma kienx etikament korret talina bħal surrogate motherhood li isek tikri u turta mar uħra biex tużaħ għal manduġutu. Dak għal għonet ftit li xejkuna u u t-tinninet, speċi ma li jaħħġa etikata. U għana, peres li ma kienxaw li ġi, konna s-settjajna l-standard stana. U li s staqsik li d-dajem nistaqsik n-staqsik, n-għoldu l-opport n mux bebda disprezz ta' jgħal li jgħinna fi pala persuna, persuna, Releġġus, releġġus. Ma ġiviri, li s-fixli zbaljad għas-sess. Manna s-fixli... Ima jħiġġa ċertament. Ima ironikament, fit-il-kussjoni tal-IVF, il knisja tuħu li lija piuttost kontrarja għal-IVF. F-dis sitwazzjoni Fejin naf li jinti persona, eh, persona katoliku prattikanti, tmulli l-in mill-li mill, tkun prattikanti, t-toss li eh, religjoni u għacċentru kol tal-ħajatijak. Għandhi nifem, man, nifhem xizbaljat, Le xizbaljat. E mm. uh, l le, d-għalli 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 Kif Kif, Kif kif, d-għalli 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 d il-Knisja li jimmilliet narajen, mux għed t-tefem il li t-tisir fil ivf Għanajde kif narajena, l-għanetina dibicċa xol ma neċ ma k-niċtink għani, pero jina din il-kwistjoni id-diskutajta man moralisti u ma specialisti l sfera u l-lum jħosni konvent li dak li għet namel so, fil imma sens. L-għanetinti t-tefem li meta l-Knisja t-tkellem mish titkellem minn titkellem minn ġenerali. U jina naq li na fil-mistir, u li naqra u naqra nisma, jista najdek li mish għalawma titkellem minn ġenerali, kif titkellem il-knisja fil-morali taħħa. In ġenerali, eħe, jista kunem ma bużi gbar f'din il-kustjoni, jista ma bużi gbar li finalment tista dbati U koll jistaj kollok abbuzi fuq trabi nifizom, kif te rabbi u xietneħi, u xtarmi, u matarmi, biex inti kollok suċċess ikbar. Xek inti t ċentri li jiexu bis fuq l-IVF, fe ta' u bis dan il t emmek kollax biex najtek, jamlu emmek. tini, eżempju, għax,

Un batem dak li the survival of the fittest, fejn ta' għandek erba brauni u d-dimek, te jidru tajbin, daw jidru xzina, ma' dawar mjom daw zomjo. Ma' għeddifem il-punti għek, s Ma' dak din it- linja. Ma' t-iġeddifinax, jifin ta' n-għeddifinax, jifin li n-għeddifinax, li Pero un bat it tara, ina konvint un bat minna xal li dak li na mairina sa fejna sali, na ġifiri, sa fejna naslu aħna, x'aħna din grup, Safejna fejna naslu aħna, aħna da u kolla ma nam luħomx. U mux ma nam luħomx, aħx kien jem liġi, għax ma kienx jem liġi, aħx ridna aħna, il-parametri taħna aħna. Per eżempju, ina naħdmu uħom issa 23 sena, kifet naħi. Ma kien lebda liġi li li tuħafna, mill-li namlu l-freezing, Pero għana għassajna li l-freezing miħiex ħaġa li għanna namlu, ma minniħiex. Issa, nafu u koll li għan speċalisti maltin li jiperswadu li l-pazienti taħħom biex morru barra minn Malta għaxe me Ma jajdu l-om batja li għaddu kem jonf u flus da kollu morru barra, ma taħ għaffari taħħom. ma għana xorta ma biddin miċ. Ima ċirkostanzi, ċirkostanzi fejn il freezing huwa għam eħtijċ, muċek? Ek nuzaw il-kelma meħtijċ, muċ bil-fos, li

U inti t l-Alembreoni, da se t fil għaf il-periklu li. Ma edin, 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 fil-dak li bling li s The Crossroads. Edin, edin, fi xienza jek tħares lej l-istoria tal xjenza ta' kif ġraw ċerti affarijiet, u inti tal-limni, għax naħseb ta' fiktar dwar l-istoria tal-medicina. Kienem ħafna situazzjoniet fil-istoria tal-medicina fejn sowa l-istituzzjoniet pal-knisja, sowa l-istat. Sowa istituzzjoni oħra anka medici kienu mux kontra, imma għalu li mux mandu xisir. Mbazzaru. Mbazzaru. Inti tħoss, inti tħoss li dinja wahda mill-iktar xienzi li li se sinu jistakun li li nkunu għet nitkarmu fuċa ħagġa li l-lumija kontroversja u t-istamma t Għosni perswas. Metan ti t l-abbużi li jistaw jġru, jistaw jġru, naqben mi u dikija wahda mill li l pajtni pratika. Inti, inti semmejt il-fat li ma kienġem liġi u nasib inti taqbel li għandu jkunem liġi. bat inti et u koll ġejti kvotat, mux għazzetta wahda, zoġ għazzetta jonka f'midi midi uħra, inti ġejti kvotat li il-mod kif saret il-liġi tħalli jew t-wassal biex kopji issa jirrekorru biex jitil u barra. Għalfejn, da u nġija aktar żewġ punti. Illa li xektar għal-liġi kifini, da għanet miex liġi, għal-fosse dek li t din namlu, jgħad draft. Is-sa dwar il-draft tal-liġi. li din hattet imbedda. Hawn hemm li jorġu l meta tkun deputat parlamentari. Le, ma vita wara wara l-ħalqa, suppozibbli titil-konsultazzjoni. Is-konsultazzjoni ferfatna wara l-ħalqa tal-liġi. Abla l-ħalqa tal-liġi ma kondiżjona fossi jiġru ma jiġrix xilf ħafna dak li tisma'. Però is-sa wara l-ħalqa tal-draft tal-liġi b'twalina biex ħna nei dochna sbfoq jina maddeja ċinajtu minna għana il-liġi li ġara wara dal-ħafna laqat li għamlu ma għamluġ, ħarġu bliġi biex jiprofaw jikkontentaw li l-kolħat. Unti ma tistax tamilek fil-ħajja, għax il-liġi kif nisa t-kontenta li l U li s-twedġa jja li l-kopja, li l-lom. Li t-prova li kolla tarbija. Għax inti meta t-limita li l tabib poġiħ ġo streġek, jifid ġo rokna, ma jistax iċċa li għamula, u tajlunti t tista' t t-fetil l-pijada sekk, u jek fetir id-żekta, ju t-iprofa t-fetir id-żekta, jintan dek multa ta' 7-9 haps, ju 7-1000 lira multa. Għata minn sens, għaxinti il-għala, il-għaliġ, dan u għasujġet, il-għaliet u għasujġet kompless mens, u fatti f-mata jenna u j-horbis namloħ. Barre li u għasujġet komplesse, u għasujġet li u għafni sentimentalizmu fiħ, u għadġa li n-nis. Emotjonijiet. Emotjon Barra minnek, inti kull mara, kull kopja li kollok u dimek, ija problema differenti. Da mux xaħadġi u rajt l bil-materja u tajtu l Kull mara u kull kopja ija differenti. Andek problemi fuq il-mara, għandek problemi fuq il-raġi, jisekolo problemi fuq il-tnej, u kull problema tista tkun differenti. Bena kul kull tibda tfassal il-trattament li s-tati, skont il-problema li dik il-mara. Sekki tajt, it-tistat podġi b-istnej, għal-minu għat għandu 20 sena, jow 30 sena, u mandux problemi gbar ta' medicina, di taħdem. Imma għal-min għum bat jgħabbe se 35 sena, u għandu problemi gbar, jow għamil erba darbit, 5 darbit u mannexilux, li fisser li għem problemi għan kjaħna mannafu għomx, jow għek għandek li għandu sperma veramente imkissra, għazina, għallu probabiltak ta' dna tijawja għazina, di firda mus-serni xilon kważi zgur. ma t-inserta xisper ma tkun tajba li għan man koni xnafu xini. Dana manda ċans għat. Allora, jina, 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 il

spiċajna b'dal blueprint ġifiri. Għalfej taħseb? Ma nafx jesaw, ma nistax nimaġen, ma nistax nimaġen, la' unetti na 23 sena minna l-liġi ta' xej. Ora, tu da' t da' u da' darba li għamet kienet meta kombinazzjoni darba bis li raddina f 23 sena, kena erba, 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 u dawn it triplets kombinazzjoni weldu fettillom u weldu kolla fl-istess jumej. Allora, f'daqqa wahda l u kellu 12 il-baby u rritisib l-inkubaturi għal ma kunx preparati għal-jom, u laqqa saħna ma konna li daw sej weldu kolla f'daqqa u għam il-kjas kollu. Min ta' kena għallaw, jien ma kellix l triplets triplet, jġet nitkermu u għamilna iktar minn sena, u u liħor triplet wieħed. Firi triplets u marrari ħafna. Għattifem, kultant jgħu kultant għum dit kontroversja u l-għal jgħazbu li għahna għedin namlu xieffajt tal-Cowboys, għahna ma ndej u xikon l-autorita. Għahna l id-dej u li t-podġina li għna bħala tab-tobba. t ġorokna ma nistawx nċaqalqu għax il-pazjent Kull pazientu huwa differenti Bħal f'kolla, xta' bħal kunni fil-medicina. Għabel mandur fil tina parti, għal mandur fil reklami, xta' għad minn minn dub date, kem kienem kopi li weldu mill-IVF? Mietu, ma' ma' Able ma' ta' Il-numru għazat le, ma' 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 ma', ma. ma.

Ix il-ġurnata memorabli ta' ktieġ Billi tħalli dak kollu li tekniku f'idejna. Nistgħu nipprovdulek sistemi ta' dwalu sound, preżentaturi, artisti u kantanti, filming b'sistemi HD, mamar dekorati b'temi speċjali, dekorazzjonijiet u skulturi bis-silġ, disinjar u stampar ta' inviti u sistemi elettronici ta' interpretazzjoni għal mistiedna barranin tiegħek. Ikkonsulta fuq 2 wieħed 4 u dak li jidher impossibbli ngħinuk tagħmlu possibbli. ċem xuxita għalla jaffmeta, meta, il-temp jimbidel fħakka tajn, għalek tritt tafda f'idejn l-esperti. Tinet, twapet, wapet kazebos, sufanijiet, u għamara għal-barra, duan u effetti speċjali, u um maftit mela ħafna f'farijiet kaza exhibitions and events jistaw juffrulek. Għalek jek għandek xie attivitajiet fuq barra, eżibizjonijiet, jew xiteċ, ċemkil najt saħal-stima. Dob tal-nar li jistaw jintużaw faċilment u minar periklu, waqt attivitajiet diversi kem fl-apert jew fil-malu. ċemplu Studio 7 fuq 2 u State of the art and professional. LED screens.

Dob tan nar u effetti pirotekniċi li jistaw jintuza faċilment u minar periklu waqt attivitajiet diversi kem flapert jew fil-malu. ċemplu Studio 7 fuq 2148-4830. Er studio 7 can handle all your technical needs and make your wedding that extra special. We can provide and deliver Portable simultaneous interpretation, video projections, lighting and sound equipment, DJ and entertainment services, high definition filming services, themed rooms and chill out areas, ice sculptures and decorations, customized design and printing. Call Studio 7 on 21486301. My studio, Joseph Muscat, at live VF. bħxħaq dit fuq ħafna f-farijet uħra, ma u għa kumpless u fosċi minu ruta ma zgommu s-nduru ma Ovjament, inti għandek interess fl-IVF, fiċi fiċi bħem, t u tajt jina għandek interess, kien suċess għall-azienda tijak, dill-liġi, inti jett set b-tibat il-kopju barra. Għifiri, inti pala mistir, pala IVF li jett pala IVF li jett toffri l-Maltin ta' darbasset ġi u fruta s-sa' fl-isptar lokali, fl-isptar tal-istat. Inti pala privat, pala prezenza privata, seton ossa t-isparġiġi, ġifiri f'dal-asam? Le, għannu, no għunet, jina, me ta' kifini l-liġi, kifini proposta l-liġi, dit setu biex, ma' tkunx valla pena ta' mela, għax mux sekunem soċess ta' xasija os u ma' tkunx fer ġust li titnefa il-flus s sottella l-om l-speranzi mita tkun taf l-intervent mus-sejn għandu bta ċans li ma jenneċi xmi li jenneċi. Għallu għret, jek jenneket, jek il-liġi tiġi kifini, jessi li jek il-bil, jessi li jġi kifini, għallu naturalment mem lebda skopa l-fegweti jamela ovvjament, kif ġara fħafna fajt oħra li aħna konna pioniri, ma konniġ pioniri fl-IVF bis, konna pioniri fħafna fħarijiet. Kelkom il-PET, għabel dik kelkom l-MRI. L-MRI, l-Spiry il l-Lejzer. Ma sekonda, ma għafek sekonda, ma jibqax il-fat, ma jibqax il-fat. Li minkeja il-fat li il-gvern dejjem jirjaġi xie wara t-tizmin

Għafna drabi għven id-dummi kaxkar sa' għajħ, għasak il-għven ikun d-deċida li għamen xaħġa, għahna għamen u biejwet u jħorġ bħarna ftit mill-spess ta' għana. Għatikun għem spess tal il korrente għazda għun t fuq magni għbali u għafna mill-lini ta' igri Ema jekni ġu per eżempju, għawa ivf u għafat li għak il-għven għaf l-sptariti għaw, se jkun hemm biexin biex għorru għem mekax bxie, għamen nu Aħna proba, proba, jekk aħna naraw li jindis ma jirrikorru aħna ċerti li għara ċertu zmin kif ġera fħafna fajt uħra, jindis jieġi jibdow ġina, xinti mux l-importanti mux li tamarab xej li jirnexilek. għal titħol ħafna il-success rate. Firi naraw se kun il-saks restriq res tar-isbtar. Naturalment il-jaddi sena sena il il u nofs, il-poplu il-nis jibdow jaraw il-differenzi, ma probabilment jibdow ġeħin bil-motimu. Okay. Sadat-tant, aħna mus-sataw għalbna, aħna nistaw nġibu n-nis minn barra. Pero jek jamlu liġi kif se jamlu għasu falla penan ġibu nismin barra ju għas nismin barra. Għax, l-autorita li, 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 li t-kontrolla. T-kontrolla totalment, t-kontrolla. Ma jtmeħdijax l-autorita ma d-dijani -la li li, li d-dijani għalli ma tħajlu, <inaudible> ma jħallu taħdem għax i ġorokna kif kontet najt. Nispera li ma tkunx ek. Fadina t-let minuti u nispeċa dan il Ovjament, vidi ivf jitlu ħafna farietoħra, jitlu dak l-eċezzjonijiet, n-diskutu l-eċezzjonijiet, u l-eċezzjonijiet jisiru kważi normal. U f'dad d-diskussjoni, għammetu koll l-diskussjoni, inti semmejt il-sarget mothers. Imma mu koll kienem il-kommenti ta' miex l gbar isxu, imma ija isxu u koll ija l-diskussjoni ta' kopji għej, kopji għej. Ġużi muskat fuq dill-isxu għandu veduti etiċi, jow għandu veduti kompletament differenti da minn dak li qed nimmaġina. Ejna il-veduti tiegħi nista' tgħidhom mediċi, jista' tgħidhom umani, tista' ta' tabib. Jiena nħoss li l-interess ta' tarbija, l-interess ta' tarbija x'aħna mux, għaw fejn fosin nagħmlu li aħna naraw l-interess tal-om, jew l-interess jew xewqa tal-om jew ta' tal-raġel. Aħna rridu naraw ħafna u dirdu nagħtuha importanza enormi huwa l-interess tat-tarbija li twilet u jina nħos bħala ġawzi muskat li l-interess ta' tarbija u għalli kolla om u missir. U mux li kolla zoċ tirġil jow zoċ nisaf l

għanna din li għanna metan kina l fil fuq drittijiet. Dak dak imma sfortunatament l obligazzjonijiet u il-rizultati metan għajkunx imxtija, dak man U l nitfaw kollax fuq emozzjoni tijak u l-emozzjoni tal-ommu misir? meta l'IVF ivf jirnexxi u dak il-vojt li kellhom qabel jimtela u jkun hemm dak il riżultat X'inhi l-esperjenza tiegħek? Hemm żewġ biex mżoċ żewġ għandek il-ferħ enormi ta' dik il kopja li qabel ma ġiet għandek kienet ċerta li ma kollat ikollha tfal. Allura kienet tġa kważi qata tqalba li jkollha tfal. min naħa oħra għandek naturalment il-parti li tweġġa' fejn ti għandek koppja li ikolla li speranza bħal kopja l-ohra, pero di għatmajrni xira di t-torist illa. Issa, jem kopji min dawna li marrni xilomx, jem kopji bat jow sifru urrni xilom, kif jem kopji marru barra, marrni xilomx jo għanna urrni xilom. Fi għafna drabi jew kwestjoni ta' lak, jow ta' xorti, jow ta' li ma' affari ta' dawna Għazat. Muskat, xtaqt li kellek tarħin, xtaqt li kellem teku kol fuq. Għazat, suġġet interesant. Suġġet interesant, kol, u kol xtaqt inkelmek u forsi fil futuri ikonna ċans dwar il-futur tal-private hospitals u il-private l-integrazzjoni taħħom f-National Health Scheme, il-wol taħħom Jek għandu konem u għal taħħom, illin għandu nifem li fawlik, public, private partnerships jieżistu għu pajzi uħra, mannab xarfej, mannab xarfej mannab xieżistu għu pajzi uħra. Renga saktaħli ċejt riporti.